Fl-2007 l-Gvern Nazzjonalista kiser il-liġi meta ma baċ perit tal-Gvern jispezzjona l-ewwel kwart ta' palazzino li Marco Gaffarena kien għadu kif xtara fi triq Zekka fil-Belt għal prezz ta' 23,293 euro. Illum il-ġurnata l-binja fil-kapitali hija valutata 822,000 euro. Dak iż-żmien Gvern Nazzjonalista ma kienx bat perit tal-Gvern biex jivvaluta l-prezz li bih inbiegħet il-proprjetà, ħaġa li għandha ssir skont il-liġi. Il-Bord Intern tad-Dipartiment tat-Taxxi aċċetta l-valur ta' 23,293 euro u dan mingħajr ma kien appuntat perit tal-Gvern biex jagħmel stima tal-bini. Dan ifisser li Gvern Nazzjonalista kiser il-liġi għal gwadan ta' Marco Gaffarena b'konsegwenza li l-Gvern tilef eluf ta' euro f'taxxi. Al kontrarju ta' din id-darba fl-2015, Marco Gaffarena xtara t-tieni kwart għal prezz ta' 139,722 euro. Din id-darba l-Gvern b'differenza minn kif ġara fl-2007 diġà appunta perit biex min-naħa tad-Dipartiment tat-Taxxi Interni issir valutazzjoni u bekk il-Gvern ikun jaf tħallas il-valur propju u jekk lej jitħallsu t-taxxi u multi relevanti. Il-ħadd filgħodu fuq Radio 101 Simon Busuttil naqas milli jsemmi l-irregolaritajiet li saru taħt amministrazzjoni preċedenti u minflok uża kliem insolenti. Jekk hemm xi ħaġa ħażina, m'għandek x'għajnek fuq ċekk. Jiena naħseb fuq din mhux ħaġlu bħal fenek imma tħanżru bħal ħanżir, jiena naħseb. Sorsi qrib il-Partit Nazzjonalista stqarrew mat-torċa li Marco Gaffarena ilu snin mitħla sew ta' kif jiffunzjona l-Lands Department u dipartimenti oħra tal-Gvern.